Scrivere gli imprecisi delle fermette del prigioniero. Scusi? Scrivere gli imprecisi delle fermette del prigioniero. Gli imprecisi. E gli imprecisi. Ara, jilli nistanajtu għadan li il-biraħ, il-ġinimiet il-biraħ, sewa, aħna ħriġna l-istqarrija sal-11 nofs ta' fil-ħodu, ħriġna l-istqarrija. Fejn? Fil-diskorsija kħet li wara nofsinar? Le, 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 wara nofsinar oħrajn mhux marbutin mal-mewt tal-persuna. Jiġifieri jiena sa fejna fina. Mela, ħanna nara da xej waħda, xina ma nafx ktibt inti. Le, aħna ħriġna l-istqarrija fi 11 nofs ta' filgħodu. 11 nofs ta' filgħodu. Mod preċiż ma nafx ngħidlek, imma din nista' ngħidlek huwa li fil-fatt għandi anke l-istqarrija ta' DOY quddiem hawnhekk li tindika li ħarġet fil-ħamis 28 ta' Jannar fil-11 11:38 biex ikun preċiżi. Jiġifieri m'għandix din informazzjoni hawn fil-ħodu. Naturalment il-ħamis fil-ħodu, ma nistax ngħidlek eżatt bi preċiżjoni x'ħin miet.